Ġieli smajna l-kelma ereżija. X'inhija ereżija? Kultant nużaw anki fil-lingwaġġ tagħna Malti ngħidulu toqgħodx tgħid ereżiji. Imbagħad dak huwa mod kif nitkellmu, ġifieri toqgħodx tgħid affarijiet li mhumiex minnhom. Ereżija fejn tidħol it-teoloġija, fejn tidħol il-fidi nisranija tirrigwarda xi tagħlim żbaljat. Tagħlim żbaljat ħafna li ġab il-firda fil-Knisja. Għax il-kelma ereżija ġejja minn kelma bl-ilsien Grik li tfisser firda. U ereżija, kull meta kien hemm ereżiji fl-istorja tal-Knisja, minn eretiċi dawn ġabu firda, ġabu disgwit. U għalhekk il-Knisja permezz tal-konċilji tagħha, permezz tat-tagħlim, permezz tal-papit, għamlet minn kollox biex turi fejn dawn l-ereżiji kienu żbaljati. U allura il-Knisja bħala u bħala għalliema tagħmel minn kollox biex ma tħallix l-insara jitfixklu minħabba tagħlim żbaljat li huwa ereżija. U għalhekk ejjew nifhmu kemm importanti li jkollna anki aħna it-tagħlim veru, li aħna wkoll interessaw irwieħna u nħadnu it-tagħlim veru li waslilna Ġesu u li twaslilna il-Knisja tiegħu.